X'jidher li jaħdem l-aħjar kontra x-xaħam u favur it-toning? Qabel xejn jiena Matteus Grasso minn New Better Life, jiena studji tiegħi kienu bbażati fuq ix-xjenzi tal-eżerċizzju u dak kollu li għandu x'jaqsam mal-eżerċizzju insomma, però dal-video mhuwiex dwar x'nagħmel jiena jew x'nagħmlu bħala New Better Life, però dwar x'dak li l-aktar li naraw li jaħdem mal-membri tagħna Maltin u anka barranin li jgħixu Malta fejn jidħol il-ġlieda tagħhom jekk nistgħu ngħidu hekk jew it-targets tagħhom biex ikunu eħfef, aktar enerġetiċi, saħħa aħjar u importanti minn hekk illi dawk l-affarijiet iżommuhom, jiġifieri r-riżultati jżommuhom għal numru ta' snin jew inkella għaliex le għal ħafna żmien sakemm huma jibqgħu fil-kontroll tas-sitwazzjoni. U għalfejn qed nagħmel dal-video illum għax ħafna jsaqsuni, isma' jiena ġieli provajt xi ħaġa, inżilt ftit u erġajt klajt, jew kienet xi ħaġa li nnexxil nissapportiha ftit qabel ma qabżitli u għollejt kollox, u għaldaqstant dal-video illum ħajkun għalik jekk inti waħda jew wieħed minn dawk illi provajt ħafna affarijiet u forsi s'issa minkejja li forsi ħadmu għal ftit ma baqgħux jaħdmu għat-tul ta' żmien. Minix ħandu f'dan il-video, però ħanispjegalek naqra konċetti bażiċi immens. Mela l-ewwel qabel kollox l-aktar riżultati li naraw huma minn dawk in-nies li jipprattikaw dak li jgħidulu intermittent fasting, fejn f'perjodu tal-ġurnata ngħidu aħna pereżempju mit-8 ta' filgħaxija sa nofsinhar dawn in-nies jastienu milli jieklu waqt li xorta jibqgħu jixorbu ilma, tejiet, kafejiet, però bejn 8 ta' billejl pereżempju u nofsinhar tal-għada ma jiklux, jixorbu minn daw il-likwidi li qed insemmu għax bekk hemm ħafna benefiċċji mhux ħanidħol fihom f'dan il-video illi jiġi mill-intermittent fasting. By the way, xi ħaġa nirrakkomandaw lil kulħadd aħna hija illi qabel ma nagħmlu bidliet fil-pjan tal-ikel tagħna dwar dak li niklu, dwar dak li ma niklux, dejjem nitkellmu ma' tabib, ma' nutritionist kwalifikata, kif pereżempju anke għandna fit-tim tagħna New Better Life nutritionist kwalifikata, illi ħatejna personalment dwar l-aspett ta' fejn jidħol l-ikel. Fejn jidħol l-exercise tajjeb ukoll. Naraw li nagħmlu testijiet regolari ħalli it-tabib jew il-fizjoterapista tagħna jgħidilna daqsxejn x'għandna nevitaw jew x'l-aħjar nagħmlu għalina personali. Però apparti l-intermittent fasting, da li qed ngħidulu fejn aħna pereżempju ma niklux bejn 8 ta' filgħaxija u nofsinhar, jidħol ukoll fis-sistema l-exercise. L-exercise li mqar nagħmluh ngħidu aħna darbtej fil-ġimgħa minn tal-inqas, forsi anke 3 fil-ġimgħa, imqar nofsija kollox fil-fatt il-group sessions li nagħmlu aħna New Better Life huma nofsija kollox, nofsija effettivi fejn fihom ħanżidu toning tajjeb il-muskulatura tagħna jekk inti mara u qed tinkwieta għax ma tixtieqx tiġi tidher bħal raġel toqgħodx tinkwieta. Jiġifieri b'mod naturali diffiċli illi bħala mara tiżviluppa il-muscles ta' raġel. U hekk jew bekk aħna mhux ħanifukaw fuq bodybuilding, ħanifukaw fuq toning illi nagħmlu eżerċizzji illi bihom iva ħanollu il-livell ta' toning tagħna biex bekk anke l-ġisem stess jaħraq aktar kaloriji anka meta huwa wieqaf, biex bekk nollu il-famuż metabolizmu fost l-oħrajn illi anka jwassal biex jgħin naħarqu aktar xaħam. Apparti minn hekk il-fatt li inti tkun qed tattendi ġo xi grupp jew ma' grupp ta' nies illi qed jagħmlu l-exercise simili tiegħek dejjem taħt il-gwida ta' coach kwalifikat. Inti qisek tħossok that you belong, hemm familja li qed tistennik, qed tagħmel xi ħaġa kif jgħiduli ħafna mill-membri tagħna qed nagħmilha ma' xi ħadd għax waħdi inħossha boring, waħdi niddejjaq, waħdi naqta' qalbi forsi. Il-fatt li hemm tim ta' nies inħoss that I belong, kif jgħidu bl-Ingliż, hemmhekk ħatajni biex anke fejn jidħol l-ikel fanni li jenaf minkejja li ma tantx għandu x'jaqsam, inkun aktar moħħni hemm għax naf li għandi raġuni, naf li għandi skop għal dak illi qed nagħmel. Li nsibu li jaħdem ħafna wkoll aħna li kull ġimagħtejn flok ma dak li jkun pereżempju joqgħod jintiżen kuljum, minn tal-inqas kull ġimagħtejn nitkejlu. Fejn jitlu tfajliet pereżempju nkejlu il-waist, il-hips u anka il-koxxa. Għax tipikament jekk it-target tagħna ħanerġa' nirrepeti huwa illi innaqsu x-xaħam tajjeb biex inkunu eħfef biex nidru aħjar, biex saħħitna tkun aħjar, dawk it-tlet body parts ħansejħulhom hekk kulħadd ikun jixtieq li jnaqqashom xi ftit jew wisq tipikament. Jekk mhux it-tlieta li huma imqa xi waħda jew tnejn minn dawn it-tlieta. Fejn jidħol l-irġiel naraw illi innaqsu iż-żaq, innaqsu s-sider u min ikollu bżonn iva anke madwar il-koxxa. Però bl-inches, bl-inch tape, mhux bil-weight, għax dak il-weight kapaċi ħawwadna ħafna. Tajjeb jiġifieri fil-logħba tagħna fejn aħna qed inżidu l-muscle waqt li naħarqu x-xaħam, il-miżin jista' jaljenana, jiżvijana, iqarraq bina dwar ir-riżultati li qed inġibu. Però l-inch tape, il-ħwejjeġ, il-mera, ir-riżultati tat-testijiet li nagħmlu anke b'mod regolari ta' saħħa dawk ma jqarqu bina qatt, juruna jekk hux sejrin fi triq it-tajba jew le.
Jekk inti għandek bżonn lajnuna, jekk tixtieq tibda minn ximkien, jekk tixtieq tkun parti minn team, aħna New Better Life, aħna team ta' coaches kwalifikati, nutritionist kwalifikata, però anke jekk ma nistgħux ngħinuk aħna, għandna ħafna team, għandna ħafna nies illi nafu, ħafna professjonisti illi ma jaħdmux magħna direttament, però li nirreferu ħafna nies għandhom fosthom fizjoterapista u nies kwalifikati oħrajn illi fiex ikolkom bżonn aħna nkunu more than happy nirreferukom għandhom jekk u meta speċjalment ma nistgħux ngħinukom aħna. Għaldaqstant jekk għandek xi mistoqsijiet oħra tista' tikkuntattja lili Mattejus Grasso jew inkella ċemplilna ħniet tal-uffiċċju fuq 99003909 99003909 ħanpoġġi anke link hawn taħt ta' kwestjonarju illi jekk inti ma tax mi fih taqbad tibda ħantolbok timlih dan ta' malajr ħalli aħna nikkuntattjaw aħna stess ibbażat fuq xettilna f'dak il-kwestjonarju. Nawguralek il-ġid, is-saħħa u l-kuntentizza.